Salm numru 4. Lena tat-tama falla. Weġġibni meta nsejjaħlek, Alla tal-ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq. Ħenna lija u isma' talbi. Intom, bnedmin, kemm se ddumu twebsu qalbkom? Għax tħobbu l-fruqa u tfittxu l-gideb. Kunu għafu li l-mulej wera tjieba kbira miegħi. Jismani l-mulej meta nsejjaħlu. Tredu bil-biża' u la tidimbux. Aħsbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Offru is-sagrifiċċji li għandkom tagħmlu u ttamaw fil-mulej. Ħafna jgħidu: min jurina r-risq? Ixħed fuqna, mulej, id-dawl ta' wiċċek. Int nissilt Lena f'qalbi, aktar mill-kotra tal-qamħ u l-inbit tagħhom. Nimtet u norqod minnu fih fis-sliem, għax int waħdek, mulej, fis-sod tqiegħdni.